Lura maħna, ħafakkarkom malajr l-lum u għall-axħar ċans, namela ċara l-lum u għall-axħar ċans għal-kompetizzjonijiet tagħna ta' Facebook ta' Siftek. Ġifieri l-lum importanti ħafna li tagħmlu naf li kull sib dejjem tħaltu grazzi mill-qalb ta' kull kummenti li tibatu, napprezza immens, imma l-lum u għall-axħar ċans. Ħanibda bl-ewwel kompetizzjoni dik ta' Bata, itlu issa għamlu like fuq il-logo ta' Bata fil-paġna Siftek u għażlu iż-żarbun li libes jien illum u xi ħadd minnkom jista' jerbaħ 25 euro voucher xjon fuq f'żarbun għall-għażla tiegħu. Hemm ukoll kompetizzjoni tal-linfa grazzi lil Dallas 2000 kull ma tagħmlu itlu hemmhekk fil-Facebook page ta' Siftek u hemmhekk issibu wkoll dik il-linfa għamlu like fuq il-logo u tistgħu tirbħu wkoll proprju dik il-linfa tkom kemm rajtu il-ġimgħa d-dieħla dan kollu l-ġimgħa d-dieħla se nħabbru ir-rebbieħa kollha. U kif ukoll tistgħu tirbħu bagalja grazzi l-Karpiza kull ma tagħmlu itlu għamlu like fuq il-logo ta' Karpiza u dik il-bagalja tista' tkun tagħkom ideali wkoll ħafna ħajsi jefedun għalfejn tixtiequ illi tirbħu dik il-bagalja. Għandi iktar ta' kompetizzjonijiet imma daw issibuhom fil-paġna ta' Siftek fuq Facebook u jiena matul il-programm istadrajtuni illi mbagħad inħabbar dejjem il-kompetizzjonijiet illi għandna propju minn ħin għal ħin. Mela, preparati biex nibdew? Jien vera hekk, looking forward għal ġrija l-aħħar darba li ħanilabu l-logħba tagħna verità jew sfida. Allura ħana vera biħbib ta' vera u bis-siġil magħkom taħbib u għedew għanna u koll il-ruta unnek aktar tartu koll ħan nitkellmu kamaru trut, inti ilek tafu li Henry u? ħafna nafu, fil-fatti kont nafu, nista' nsemmi naħseb li għax kien bankier. Ġifiri kien il-bank manager tal-bank fejn konna Morina u Xarlo namlu l-ekkam sana, li ħarġ dak il-lom tal-post forsi kien. Għalawx, saħe. Naturalment nafu xurxin mill-Gladiator. Gladiator. U bat jien għandi ammirazzjoni kbira lejn il-mama tiegħu, ġifiri. Nixtieq minn hawnhekk inselli ħafna naf li għattarna bħalissa għal Josephine Zammit Kordina, ntu applaus kbir, dawsa kbira Josephine. Jalla l-iltaqaw mandumux. L-isbaħ kompliment li għattani Henry li l-mama tiegħu taraħ bibu għedewa. That for me is a seal of approval. Tajjeb, ħafna nies jaraħ bibu għedewa. Imma la taraħi, mela sinjalli qed joġobaw. Tamlu la kumpanija tajba. Mela, ħanibdew, inti taraħ bibu għedewa? Ġili ċemplit li wkoll mama. Oh, xemmi ħelwa. Ħelwa wisa. Tal-ġen. Taraħ bibu għedewa joli? Taraħ? Iva. Inti taraħ ukoll? Taraħ. Ok, tara kemm għandna milli jarawha. Mela, ħanibdew l-ewwel sfida li kif tafu issa drajtu normaj wasanna f'Ġunju u min ħa jintażel jew tintażel, insomma, tintażel għax Henry ħajtiha. Min se jintażel irid bil-fors tagħmel l-ewwel sfida. Umbat wara għandkom l-opportunità li tażlu verità jew sfida, ma ħafna jkunu sportivi, ħafna jażlu sfida, għaliex il-verità taf tkun diffiċli wkoll. Mhux vera, nistennew naraw Mendi hawnhekk qed titħaq u qed tieħu gost xejn, mela ħanibdew ma' Henry, ħanaraw min se jakkwista l-ewwel sfida tagħna llum f'dar programm speċjali ta' qabel tal-aħħar. Tlaqna. Mini dik li ħatiħu l-ewwel sfida. Sinjuri, Mendi, Mikallem, Grimo! Ejja. Kif ħarġita? Mux li tħares li dik il-ħarsa l-okek. Imma mux li ma mux jinnamelom daw, mela. Faqqa Henry, ħanaraw? Tiġi telaq udnejja. Mela, ser naraw filmat sorpriża. Oh, mema. Rridu nagħmlu eżatt bħalhom. Ejjin ukoll. Mela, intu kol fija. Ejjin ukoll. Mela, ejja hawnhekk bibtana Henry. Applaus. Alla magħna. Jista' jkun ħadd taraw xi xena taħbi fuq edewwa. Tiżerġgħu tagħmluha, ma nafx le. Ħarsu lejn il-monitor, ħanaraw dan il-filmat flimkien u wara tridu tagħmlu eżatt bħal daw iż-żewġ atturi. Ngħidilkom Dirty Dancing. Naraw flimkien. Henry position hemmek, Mendi fin-nofs. Sinjuri, għalikom, Mendi u Henry, l-atturi taħbibu għedewa, Dirty Dancing! Ħarsu lejhom fil-kasa, kom il-film.
No, I never felt like this before. Aqbad, kif qed jaqbad. Yes, I swear. Ħares lejn monitor. And I owe it all to you. Issa idea ftil idea. Min wara. Dawwara. I've been waiting for so long now. And sometimes they love me. Għati brasek, mendi bħala. Soklu diezza. Komplu. Stop, issa. Għandek ċans. Bravi! Kemm oġbitni di proset. Top lawsik bar senjuri. Id-dirty downstairs tana. Pero tinqala tisfen ukoll, Ejja. Vera. Per jek tiġin il-memorja, probabli Multitasker, ta' vera. Multitasker ta' vera, anka Mendi, insomma, Mendi kħet tisfen il-tango. Dek tisfen il-tango. Le. Ma dek. Faċejt għom miskin dek titħasru għal dak Għagġibna xaħat, issa l-oħra kienu da. U kellek tisfen il-tango. Mela, għankopli ma'kom dal-waqt. Għan il-qamija l-Angel, intu applaus Angel Jones li edha maħna. Illi tiġi t-tifla ta' Martes Brinkat, insellu għalija, ħaj kif aħna. Angel, Martes bħalissa da missjoni. Edha l-Peru. Il-Peru, all right. Telawiju Father Lewis Malija u għet jiffilmjaw fil-tiġ biex u bat fil-maratona li jgħat l-ġemma toħra inkunu nistaw nurruhom fil-mozzjonijiet tal-MSSP. Jena edawek biex nitkellem dwar il-maratona uħloq bis-sima. Tleġġima toħra fil-fat? Tleġġima toħra bejn l-14 u 16 ta' Lulju. Tajjeb. 60 sija xandir. Nibdew fl-ofsinar il-ġimgħa u nispiċċaw il-ħadd fl-ofs il-lejl biex ovvjament inġabru fondi għas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Dan hemm patrijiet li dedikaw ħajthom bażikament għall-oħrajn. U aħna mill-ftit li nistgħu ngħinuhom. Il-missjoni sabiħa ħafna u naf li n-nies jirrikorru billi ċemplu dakinhar tal-maratona, però kif jistgħu jgħinukom minn issa? Forsi jistgħu jiġu hemmhekk. Telefons ġa miftuħin. Imma aħna nħeġġhom biex jiġu hemmhekk għax hemmhekk l-atmosfera tkun differenti. Tajjeb li jgħinu mid-dar, imma jekk jiġu hemm anke lina l-volontiera li nkunu hemm 60 siegħa, ituna kuraġġ biex inkomplu u tagħmilha isbaħ l-affari. Tajjeb, jiena nawguralkom minn qalbi, nixtieq minn hawnhekk ukoll nagħmel appellna fil jarawna ħafna negozjanti u ħafna wkoll minn sħabi li jkunu qed riklamaw kif dal-programm. Ikun hemm ħafna li jħobbu jgħinu u jekk tixtiequ wkoll tgħinu għall-kawża ġusta tistgħu wkoll anke jew tagħmlu xi ċekk jew nkella tmorru hemmhekk fil-maraton jew nkella tistgħu wkoll iċċemplu issa l-informazzjoni wkoll issibhom fuq il-Facebook jew jistgħu jiġu wkoll hemmhekk Santa Venera. Jistgħu jiġu Santa Venera, dar San Giuseppe Santa Venera, minn fejn anke ssir il-maratona. Aħna nħeġġu n-nies biex jiġu u jgħinuna wkoll. Tajjeb, aħna nagħmlu l-parti tagħna wkoll. Grazzi Angel. Grazzi. Nawguralkom ħafna affarijiet sbieħ minn qalbi bla dubju l-maratona ħodd bis-sima illi żomm l-appuntament tagħha dejjem f'Lulju. Mela ħankomplu għaddejjin issa hawnhekk aħna fil-Verità jew Sfida darba jmissa Ruth ħanaraw il-min se tagħti il-Verità jew Sfida tlaqna. Nistennew naraw min imiss. Sharon bil-Y jew Sharon Blow. Jew tista' tkun tagħmilek innifsek. Evelyn Saliba la Rosa, okay. Proset, ħanażlu. Issa ktibta inti, Evelyn. Xtaqt niktibha nkunu ċerti li Evelyn. Ismani, ma kontx taf li Evelyn imma. Ħajja, żed direttur le. Le. Għax dik qed tagħmel dal-programmi tal-paranormal, mhux forsi qiegħda fiku. Ej, kont taf li jien int. Għax inti hekk. Ħassi, issa ma nħoss seda l-affarijiet. Ma nħoss, ma ver. Għax inti għat li Ruth. Mbagħad tkellimni wara x'ħajsir minni. Jina Ruth ma tantx niltaqgħu, ma tantx niltaqgħu isna qatt. Vera. Ix vera. Vera, naqbdu nparlaw. Ma Ruth hekk ħelwa wista. Ħelwa wista. Anke xallu sellu għalih minnu. Mela, x'ħatażel? There.
Sfida, tu applaus, ħatu sfida oħra. Mela, Sfida. naqbdu skużani, naħseb il-fistek, ma importax. Mela, Kunu naqra aqbad daring, kullu. L-sfida, u mela l-lumu, mela iftaħila u għajdila xanda, Mela. fidejk. Mxan miktub. Mela, trid turina x'vuċi għandek u tkanta live. Adagio, mhux xerta. Ħana, agadu. Agadu, għasif nafx li mi agadu. Agadu, du. Agadu, sabiħa, sabiħa. Ħafna sabiħa. Sabiħa mmens agadu. Mela. Ejja law, tu applaus il-Levlin. Mela, dan huwa tiegħek. ħatħares hemmhekk ħajkollok il-lyrics, mela, all right? Tara sew ma hekk, ġibulek in-nuċċali jew x'imkien. All right, all right. Tajjeb tara. Mela, ħatħares hemmhekk u titlaq, mela inżel iktar. Nisa ninżel iktar. Mela, all right, mela, sibu l-nuċċali fil-kas. Jgħat, fil-changing room. Mela. L-orange, jgħat fuq il-mejda ta' nofs. Mela, ħaq mura liħ malaj, mela, mura liħ. Itful għal-majk, ħat mura l-nuċċali, ġaħna unnek kollox lajf. Għax tittara l-lirika. Sa' tad nixtieq sansikom mistoqsija. Mela, ħankellem ir-Rut, għax ħankellima l-ewwel imma ħankellima issa. Mela, Rut, għajdli naqra, ħatamlu dal-film li hemm Henry fih u anki wkoll U emmendi wkoll. U emmendi wkoll. Mela, ġiet. Ħatkellimni Rut sa' tant, all right? Iva, jismu Il-Misteru tal-Labirint huwa Okay. film li huwa adattat għal-familja kollha huwa wkoll dwar element qawwi ta' misteru u ta' avventura u verament ħelu u il-premier ħajkun fit-22 ta' Diċembru u mbagħad ħajibqa' jidher fiċ-ċinema. Tajjeb. Ferħanin ħafna bih. U xi ħaġa sabiħa proset lit-talent lokali għaliex Rut taħdem ħafna fi għandu xaqsam il-talent lokali u dejjem jirnexxilek tagħmel prodotti vera sbieħ. Proset, aħna żgur ġew nfakru n-nies imbagħad sa dakinhar. Ħafna. Kull ma tagħmel. ħafna. Però permetti li ngħid li Ryan dejjem jgħin ukoll għax dejjem isemmi kif ħaddieħorin, però jistjajt, però dejjem jgħin ukoll diversi għaqdiet volontari. Nipprova. Fil-fatti kien dal-aħħar involut ma' Puttino Kers, kellimtu illum u kważi bida jibki, tant kemm ferraħ bil-kontribut li tajt f'dak il-video li għamilti ġifier grazzi u proset. Grazzi lilkom. Dawn il-video tistgħu isibuhom fuq il-website www.bissens.com u hemm Ryan u hemm ukoll Henry ma' proset qed ngħidlek litteralment. u hemm aktar preżentaturi hemm Wejna Kulina, Wejna Kulina, Stefani Spiteri u Pier Cordina din ħamsa minn nies. Tajjeb, nsalu l-jom kollha tistgħu titlu mela fuq il-website u ssibuhom kollha hemmhekk. Mela, preparati għalla għadu? Issa ġibna d-duċċali, all right? Sinjuri, għalikom Evelyn bil-kanzunetta Agadu, tlaqna. Agadu, do, push pineapple, shake the tree. Agadu, do, push pineapple, drink coffee. To the left, to the right, jump up and down and to your knees. Come and dance every night, sing with the hula melody. I met a hula nana. Ejja. Ma nafix il-bicċa jien, ta' fuq il-bicċa. Birdman. In the sky, the moon will go on, and so the song, I'll be singing the song. Get it up! I got do, push pineapple, shake a tree. I got do, push pineapple, drink coffee. To the left, to the right, jump up and down and Morru maħħa, morru. come and dance every night, sing with the hula melody. Oh! Proset! Evelyn, ibqa ikteb, all right? Tina dawk id-drama sabiħa. Pero skantax, please, skantax. Mela, ħanilabu malaj. Tik naqra xismu naqra hint jekk ma trix l-nisja il-bulu tħabbadnix. Lilek, ċaħġoħra li għandek. Ħalabu l-logba tal-abbata del nonno, għandkom il-menju kull wieħed, għandkom minuta ċans, u tikbu platt li jaqbel ma tiegħi u l-ingredient tal-lum huwa it-tadam. Tlaqna bil-ħin issa, sibu tikbu platt wieħed biss. Umbagħad ċaħat minnkom serba rigal mill-abbuħa trattorja del nonno. Sibu bħala tomatoes, all right? It-tadam. Ħanaraw minn se xilu jisib dak il-platt li għandi jiena.
Ifhem, diffiċli u faċli fl-istess waqt. Le, Jussibu platt wieħed, ikbu platt wieħed u ħanaraw min se jnexxielu jaqta. Jandu t-tadam. Għandkom l-antipasto ħafna. Nisib niktiba? Ikbuha fuq il-whiteboard u mkien iktar fuq il-whiteboard. Fadal l-aħħar 22 sekonda li tilqu propju minn issa ħanaraw min se jnexxielu jaqta l-platt li għandi jiena. Ruth, brava, brava Lesta. Mela, l-aħħar 6 sekondi, ok, ħanibda minn Evelyn, tistgħu tibqgħu tiktbu. Daqshekk skada l-ħin għal kulħadd. Okay. Evelyn kitbet. Fried octopus and wine and garlic. Użommu għek, ħanaraw, fried octopus wine and garlic. Inti? Spaghetti all-olio, olio e peperoncino. Ok. U pizza. Pizza xiex. Pepperoni. Pizza pepperoni. Lasagna. Spaghetti allo scoglio. U inti? Fil-fatt kienet la pizza maltese, ħadd ma kitibili. Niktar li mort viċin inti ma kienet la pizza maltese. Ma importax għanniktar lob ta' biex tirkupraw u lob ukoll għandu xasum għalikel dan kollu baktar sfidi minn hawn ftit sekondi ora f'għaw magħna. Ekku l-ura maħna uħdej għandi l-Sharon. Sharon, bil-waj? Bil-waj. Kif fakkarni kartu tijak fuq bil-wedewa, x'ismek inti? Jina bil-wedewa Elizabeth. Elizabeth, all right. Mela, għanna l-Elizabeth maħna ħatrab il-loba tal-pizza Petrus u li ħanamlu għandek minuta ċans, ħandewqek il-pizza u tittajt l-ingredient li aħna ktibna propju. Fi ħafna ingredienti ma zinna All right. ingredient wieħed. Preparata? Iva, Mela, sa. il-ħin jitla issa, għara tlaqna. Mela. Għara subajja. Ok. Bil-mod. Nixin noħu l-opportunità, għajli issa. Kapuljat. Kapuljat prosi. Da taste bat tajjeb. Imma mux kapuljat l-ingredient, hemm iktar. Tu biċoħra? Biċoħra. Mux għattamillek biex tikola? Ejja. Kapuljat, xfija aktar? Eħx il-ħin għaddej? Ġobon. Ġobon, ovvja, imma le mux dak l-ingredient. Sun-dried tomatoes. Fija ma mux dak l-ingredient lazilna aħna. Bżar aħdar. Proset, bżar aħdar, mawx għalik! Ħannaqilek dik kienet il-pizza messikana u l-pizza petrusija tijak ħannantulek parbekt u għotum batamila fid-dar inti meta trid. Please, naqnibkin. Mela, le, ħadsa toħda kollek. Mela, bqaddejja, bat ndaqqukom ta' Mela, issa ndaqqukom għati reklami. Għazil il-pizza tijak għandek margherita, messikana, peppers e pepperoni, capriccioso, costagioni, tuna, xtażel, il-pollo, bħal di, għax betek di. Tajb, intuk messikana li, grazzi pizza Petrus, u batamila inti kif trid. Ħankomplu il-verita jew sfida. Nixin ringrazzi ħafna lil-Xavier hawnhekk għaliex Xavier ikun ukoll mal-Flor jgħinna ħafna flimkien ma' Lorenz u jagħmlilna wkoll il-pizza jaħmija u dak il-ħin minn ħin għalliħa. Grazzi ħafna Xavier. Mela, imissa Evelyn u Evelyn ħatati il-verita jew sfida lil naraw. Naraw min se jakkwista Mela. Naraw min. Sharon bil-waj. Miskina. Għadet tikol il-pizza u diġa. Mela. Truth jew der? Der. Der. Ok. Sfida. Miskina posta mluwila. Mela, ħanaraw. Ħalli jemmek fil kasib pizza sa komplija wara reklami. Naħseb konni salza. Mela, trid tagħmel nail polish fuq Henry. Bajnejk maluqin u jekk iċċabsu barra mid-difer, titla fil-logħba. Għajneħ maluqin. Inti bajnejk maluqin terġa'. Orba. Mela, ħanerġaw nalqulek għajnejk fil-verita. Tajdej. Ma immaġinax li ħatamillu ta' saqaj. Immaġinajt. Immaġinajt ta' saqaj, ma nafx għal xiex. Jek tittamlu ta' saqaj, tittamlu ta' saqaj, imma iktar diffiċli ta' saqaj. Mux hekk. Ġifiri, ħajnamlu ta' jdejħ. Tajjeb. Namlu pink. Għandek il-kullur biex ta' preparat, Henry.
Ettara kif. Ma Ettara ma taġġib in-nisa kif iġibuk in-nisa. Insellu għan-nisa kollha għax aħna iktar jarawna n-nisa u għammu koll il-ġil insellu għal-jom. Mela jamija Sherin jelaw. Mela, għandek minuta ċans, tista' tilħaq tażel il-kulur li titinti, għaniftaħlek fil-kastnej li l-kulur ħa tażel. Nazlu jiena. Ija. Il-peach. Dan il-peach da, ok, mela ħanres u daw hawnhekk. Mela ħanres u daw law. Ok, tajjebek, dan huwa l-peach ħaniftaħulek bil-lest. Ħalli namdek. Namlu il- U l-mis ta' ma mux nċabpas lek il-mis. Ma import. Stenna, u l-mis għatlek, ok. Le, le, Mela, xamma. ejja, fimnik aħna, mela, għandu idej hawnhekk, ħanneħilek l-arloċ ukoll, Henry. Ġib kemm Mela fit-tnej. ħanneħilek l-arloċ. Mela, jitlaq il-ħin issa tlaqna. Dan il-polish tiegħek, Mela. right? Bux tħossit. Ara, wekka, da d-difer, da. Ara ħatolqot li wkoll. Mela, liħor, liħor kompja d-deqa, wekka. Najdilkom. Nitħajja nqabbada jiena. Isanda xi mop imma qed tagħmlu. Mela, il-ħin għaddej. Sekonda, ħanġib lek iktar kullu. Qed ngħid naħseb Mela, chef. ħanamillek jiena, ħa. Nħossu. All right, okay. Fidejk hija fadal l-aħħar 7 sekondi. Senna, xbuxet. Għamlitlu kullimkien barra fuq. All right, skada l-ħin, ħanuruk xamilt, għana meqqa xamiltlu. Qed ngħidilkom, għax forsi ma taġġi għażatu l-peach. Għamlitlu kullimkien basta mhux fuq id-difett. Proset, tinqala. Ħankunu ma'kom minn hawn ftit ieħor, għandna messaġġ promozzjonali, għandna l-moda mafjona u aktar sfidi u verità minn hawn ftit sekondi oħra bqgħu magħna. Ok, lura maħna. Infakkarkom il-ġimgħa d-dieħla huwa l-aħħar programm ta' Sibtek. Mħaqna naqra brek, aħna ma waqafniex tul din l-iskeda kollha. Bqajna d-dejjin minn l-ewwel ġimgħa ta' Ottubru sal-ġimgħa d-dieħla, bqajna dejjin minn Sibt tal-Sibt. Jekk alla jrid il-ġimgħa d-dieħla huwa l-aħħar programm, ma nafx kif għaddiet minn skeda verità, għax dejjem hekk ngħid. Però żgur illi għalkemm forsi maħniex ħanidru fis-sajf imma ħanamlu ħafna xogħol fis-sajf xorta waħda nibqgħu għaddejjin biex naħdmu biex intellaw kol produzzjonijiet, ġifiri importanti tibqaw s-seguna u kol. Sajf l-art l-ċur. Ekku, najdilom jien Evelyn, vera. Għax titterġa jisek tibda mill-bidu. U aħna nikdbu ma nifqux, ovvjament, imma hemm ħafna preparamenti. ħafna preparamenti għax-xitwa. Pero maċċa sabi ħalli fix-xitwa ma t-nerġaw nibdew. Iva. Preparati 100%. U bat ikun hemm xi ħadd fit-triq jgħidilna proseti u mbagħad staqsek. Dika titla s-sema, vera. Titla s-sema u nibqa' naħdem. Vera, isma li la tkellim fuq Bipo Edewa. Edewa għandu dil-ġimgħa wkoll l-aħħar issa. Iva. Li ġejja. Iva. Jiġifieri sal-aħħar ta' Ġunju eżatti. U l-istorja kif ħadd iżvolġi x'sejsi. Ngħidilhom xi ħaġa żgħira. Mela la edaw. All right. Mela, ħassiru tafu minni it-tifla tal-Lina. Ok, għall-inqas ħaxa x'fulek. X'inhi Mendi? U ħadkunu tafu fejni wkoll. Taf minni t-tifla. Għall-inqas mela segwu din il-ġimgħa ħajkolkom din Ħassiru tafu l-informazzjoni. wkoll fejni. Isma' jien nista' nkun naf. Għalissa le, il-ġimgħa d-dieħla. Għax l-atturi jirċivu biss l-scripts tagħhom. Tagħhom, ġbek kullu xifu l-istorja M'għandhom kollha. idea ta' xejn. Alright. Jiġifieri inutli jistaqsu lilhom. Tajjeb, Lilu, mela. ejjew staqsu lili ħallsuni xi ħaġa żgħira. Ħadna skup, ejja. Ħadna skup, mela dal-waqt ħansaqsikom fuq preġu, għandu ħafna ta' mhux fitxu, ta' Henry, u xi ħaġa li tixtiequ li jbiddel. Xi ħaġa li Nista' forsi nibda jien? iddejjaqkom minn hawn ftit sekondi oħra, sar tant ħankomplu għaddejjin. Għandek lista. Isa ħej. Ħankomplu għaddejjin bil-logħba tal verità u sfida di darba jmissa Miss Mandy. Ejja, fl-aħħar. Le, biex taħt il-verità u sfida xaħat. Alright, preparata? Iva. Għanna raw minn settijat, laqna. Isa ħej. Ħerqana Mandy. Mela. Lina ħerqana biex taħt il-verità u sfida lil. Verità u sfida ħatmur għal. Ruth Frendo! Vera għandha success. Għalix għatlek inti? Għarti. Għatler naħseb Sherin Loħra. Ok.
hemm xi ora ta' sħaħar hemmhekk li jaraw ix-xogħol. Nista' nażel, jekk nista' narahom it-tnejn. Wejja. Mela, Wejja, der, all right, sfida wkoll. Ruddi hemmhekk nafa sportiva jiġifieri. Ħatiħu wkoll l-isfida bis-sportività. Oh. Mela, Trid tilab musical chairs ma' Evelyn u Henry Alright. u trid tagħmel minn kollox biex tirbaħin. Min kollox? Kollox. Okay. Ġifieri- Huma ma jistgħux jagħmlu minn kollox, huma jridu jgħodu. titkum jekk tinsa sarbut tista' tinżaw ukoll, ta'? Les. Le, tajb, mela! Tiftakru musical chairs, niftakarni meta kien ikolli xi parti tal-praċett u kont nuħu gost nilagħba. Nista' resqu nara aktar lura. Meta Jien hekk kont nilgħab. Nista' resqu nara Mela aktar le, lura. mela le, meta nitlef kont nikti, hawnhekk hawn siġġiet il-forsi ma jġew. Fis-sinġu tiegħu. Mela, issu kulħadd trid jerfa'. Aħjar nirsaqlem jien x'intieqa fil-mużika ħamilkom sinjal ukoll. Ta' mela, Sir Maestro JP, titlaq il-mużika issa. Ħadd ma jmiss ma' siġġijiet, all right? Lut imxi. Bil-mod, jara tweġġaw. Ejja, Evelyn, imxi Evelyn. Imxu. Wabed il-mużika! Jitlef Henry, ismani. Ħallihom, mela. Ħanneħħu dan. Ħalli ma jweġġaħat, grazzi. Mela. Ħatibda t-taqtija. Min se jnexxilu jerbaħ Beirut u Evelyn jitlaq il-mużika issa. Duru. Għala tweġġa. Duru. Kolli tortamenti. Rebħet Evelyn, posko. Jiena nieħu pizza dar. Issa tuk pizza u kol, proset. Mela, tal-li erbaħt mux pizza ħantik. Pizza sawntu l-ek, ħantuk ravjul ta' chicken. Ok. Grazzi lil James Caters tal-Premium Foods. U bizzazza tal-karri miegħu. Tajjeb, kollox les kem tam l-ma raffejn. Dak u għatija, grazzi James Caters, grazzi Premium Foods u koll għal daw il-regali. Moħkom hemm ħan iltaqgħu issa ma' Dr. Frank, ħanaraw Dr. Frank fuq se jkellimna llum u qogħdu attenti ġdu wkoll tista' tsebbaħ rigali xi ħadd minnkom jekk twiġbu l-mistoqsija li mbagħad insaqsikom fuq dak li qed jgħid u li għandu madwaru Dr. Frank. Fidejk Dr. Frank. Nsellimlek Ryan, grazzi tal-li rġajt sedidni. Illum ħan nitkellmu fuq is-six-pack. Hija xi ħaġa popolari min jagħmel il-bodybuilding fejn b'dieta u exercise jinexxielu juri il-muscles taż-żaq. Ta' min jgħid ukoll li anki il-six-pack jeżisti fin-nisa, il-shape tiegħu huwa differenti minn tal-irġiel, għal dawk li ma jirnexxilhomx jagħmluh bid-dieta u bl-exercise għandna good news li hemm metodu li ngħidula il-4D lipo, il-Vaser 4D lipo, blajnuna tal-ultrasound tista' tixxejpja il-muscles taż-żaq u l-muskolu jiġi jidher u x-shape lifeline tiegħu jiġi jidher aħjar min jagħmilha xorta li tikompli jagħmel dieta u l-exercise importantissimu. Mhux biss biex inġibu s-six-pack imma biex nkunu aktar healthy. Grazzi Dr. Frank. Ħansaqsi lil Sharon. Oh, Sharon li tiktiba għafet tidu Sharon Blow. Sharon tiktiba Blow. S-H-A-R-O-N. U l-oħar tiktiba S-H-A-R-Y-N. Differenti. Fuq xkellem Dr. Frank? Fuq six-pack. Proset. Mawx għalik, għafet titħaq. Għafet titħaq. Tħobba mis six-pack inti? Insaħi, kif dawrit li għajlija? Mela, għalik, mandiġ il-six-pack għalik, għandi ravjul ta' chicken, all right? Ok, grazzi l-Premium Foods, grazzi James Caters, il-lukol, għanna ravjul ta' chicken bit salsa tal-kari. Ekku, u fil-fat, Henry, bdejt waqt il-tarf, il-waqt tlin ta' għandek peksu. Family pack. Għandek il-family, all right, ejja. Kulħadd xi ħaġa, għandu l-family, il-floru kol għandu l-family, daka family big għandu. Mela,
ħanilqgħu mala lil Henry, ħajlab il-logħba tagħna tas-sakla u nixtieq nitlob ukoll żewġ nisa volontari. Ejja, Mendi, ejja Evelyn ukoll fil-każ. Mela, li ħanamlu huwa dan. Ok, mela, ħalli namdu tiduttuni biex nattilu għajneħ, please. Thank you ħafna, thank you Xavier, grazzi. Jawnek, mela ħajkollok neħinnu ċali fil-kassi u namillek fuqa. Mela, għanna il-girls għawnek, għanna l-prodotti tas sakla, ħajdew uk din-loba u tittaqta ta' xinu ma l-pesto. Jek taqta mqartnejn għalik għandi u koll il-prodotti sakla. Tajjeb? Ok, mela, jitla l-ħin jista tibda Mendi, ħanaraw da xinu, u tijak xinu, ħanaraw xinu. Ok, mela, ħanibdew ta' Mendi. Tajjeb, Mendi. Taħħalek. Huwa l-pesto tal... Naqra. Naddu għal-ieħor, dan huwa l-pesto. Jaħraq. Jaħraq, allura. Tal-bżar. Tal-bżar, ma taċċili proset, ija. Ew taqtax da. Ok? Dan huwa tal... Xi ħaġa li ma jirċi kollok bħalek jekk tbus il xi ħadd. Tal-garlic. Tal-garlic proset, kifu għaw. Tiddewaqilu, kol dewaqilu, ħana kħaqqas da. Garlic no bodu jien. Ettara, u nexxilek tieħdu. Iftaħ. Dan huwa tal... ħafif da. Il-pesto oriġinali huwa tal... Tal-ħaba, Ħal-ħaba, proset, tajab, skada l-ħin, għata 3 nistaw najdu għallura għandek il-prodotti zakla. Proset il-Henry, proset il-girls tagħna li kontu ta' Valletta. All right, mela, l-ura f'postkom. Kif għattilkom issa saqsikom malajr tajduli preġu u difett ta' Henry malajr. Preġu, meta kien hemm il-kelma, meta avvintaw il-kelma gentleman, kellhom Henry f'moħħhom, żgur, għax Henry is a gentleman. Difett ma nafx jekk hux difett, imma forsi inkwieta ftit iżejjed. Ok. Daw iżinhom naqħal imbagħad naraw Ruth. Mela, jiena bħala producer u ħdimt miegħu fi proġetti differenti, ħan nitkellem però l-aktar dwar il-film, għax għamilna ħafna sigħat flimkien u ġranet u ġumat. Għalija xi ħaġa li verament impressjonatni huwa l-perfezzjonizmu tiegħu. Ġifieri kien jiġi verament preparat, kien isaqsi, ġifieri anke jsaqsi d-direttur isma'. Mhux għax anke meta jkun guest nuħu gosbi ħin għax ikun preparat to the full. Il-lines u kien anka jidħol fil-burdata kellu xeni verament diffiċli. Difett. U koll li hu perfezzjonist, għax kif ħajkolli nejda sembit Evelyn juqot inkwieta. Ġifiri aħna minna ħatana konna għadna niffittaw dwar ċertu reċtar u wara li konna verament ferħanin bieħ, ċempilli mażgura minn ta' tajba, ġifiri jena konna mux jimbis, it-tim kolla għajna impressionati. ċaħġa oħra, sa mux perfezzjonist. Dedikat f'dak kollu li jagħmel. Bħala difett, kont se ngħid il-perfection tiegħu tista' kultant tkun tara bħala difett, imma ma nafx. Xerin l-oħra? Jien l-istess bħalma għalet Evelyn kont sa ngħid li bħala preġju li huwa gentleman ħafna u bħala difett, jekk tista' ssieħlu difett, li hu perfezzjonist. Ok, Mendi? Jiena naraħ vera organizzat għax jiena hopeless. Imma hu vera organizzat, anke meta jkollna xejn mill-ewwel jikteb x'libes għal continuation u hekk, ġifieri jiena ftit imgerbxa. U bħala difett, xi kultant tagħmel xarek bil-ferfid nofs. Ma joġbokx? Le! Le! M'għadniex fil-fatt. All right. Tagħmel iktar xejn fil-nofs. M'għadniex. Ma toġobix il-lina. All right, tajjeb. Ħadd toħodhom mela dawra. Tagħmel xalek iktar fil-nofs? Caring ħafna. Tagħmel xalek fil-nofs? Tajjeb? U tkunx daqshekk hekk iżejjed, il-ħajja qasira, ġifieri naf li tinkwieta u kont l-affarijiet eżatt imma jien għaddejt minnha wkoll. Karattru tiegħek, da ġifieri. Jien bħalek għax ma tinbidilx. U tiltaqa' mal-mara tiegħu, Kif jgħidu? Ħmar taqtalu dem u mar bla dempi ġi mhux ħatinbidel. Qatt tiltaqajt mal-mara ta' Henry. Iva. Soulmates Ma nafix daqshekk imma ma nafix. They are like twins, they're beautiful. Proset, nagħtu applaws lit-tim kollu. ħanaddu għal verità jew sfida oħra din id-darba jmissa xerin u xek, ħallitti ħanaru minn ħattijat, laqna. Okay.
L-aħħar verità jew sfida, sinjuri u sinjuri. Henry! Tagħmlu lek u l-ferq. Mela, x'ħanamlu? Anzi, għal-qasat fadalli xi ħaġa. Vera Alla jbirek. X'ħanamlu, Henry? Deru. Sfida, okej, mawx għalik, mela. Ħanaraw l-sfida l-Henry xi tajt? Mela. Għandi xena għalik mit-Titanic. Segwi sew għax wara trid tagħmel doubling tal-vuċi bil-Malti. Dubbing tagħha, okej. Sorry, dubbing qed ngħid tal-vuċi Mela, bil-Malti. ejja hawnhekk, segwi sew għax imbagħad tagħmel dubbing tal-vuċi tagħha ġifieri bħala attur di titbiddel iż-żewġ vuċijiet kemm tiegħu u kemm tagħha. U xena ta' flimix xena dik. Għamma xek. Naraw flimkien. Ħatta, mela, ħanerġgħu naraw ix-xena u tittamel il-vuċijiet. Ta' Kate, ta' Jack, preparat? Mela, tlaqna. Afdani. Iva nafdak. Għala għajnik. Tinħossni r-reġej. Tinħossni għed intir. Ox taċtix. X'taħseb issa? Nibbuttak għal-isfel jew le? Ħajħarle. Ta' nimbutta kal-isma lox bitni, ma kienx bil-filmi. Mela, ħankunu ma'kom minn hawn ftit sekondi oħra, għandna wkoll il-Rodni Gawċ illum fuq is-sodda li anki proponna tfajla tiegħu naraw x'għamel u m'għamilx u x'se jiġri. Apparti minn hekk ħanaraw min minnhom se jkun determinat rebbieħ jew rebbieħa fil-logħba tagħna verità jew sfida dan kollu minn hawn u ftit sekondi oħra. Bqgħu magħna. Okay, lura maħna, fil-fatt nixtieq nfakkarkom fil-kompetizzjoni li għandna fil-paġna Ziptek fuq Facebook illum huwa l-aħħar ċans fejn il-ġimgħa d-dieħla fl-ewwel sif ta' Lulju ħajkun l-aħħar programm tagħna u hemmhekk sinħabbru rebbieħa kollha illi kienu kompetu propju tul dan ix-xahar. Lekk kull ma tittamel idħol issa fil-paġna Ziptek fuq Facebook u hemmhekk issib ukoll il-kompetizzjoni ta' Carl's Bathroom Center se terbaħ ukoll dik il-mera tal-kamra tal-banju kull ma tittamel like u għal fi ħaqek illi terba' dik il-mera fuq ir-ritratt tal-mera stess. Grazzi li tim kollu l-Sonja, l-Charles, għamma xani, s-xani tim kollu ta' Carl's il nsibuhom minn sena l-sena. Ħankomplu baktar kompetizzjonijiet, da kompetizzjoni oħra dik ta' Amrita, l-istess titlu, għamlu like fuq logo ta' Amrita u tistaw terpu parsuletti mamulin apposta l-saqajkom u għajdunna l-fiħakom il-li terpu dawk il-suletti u l-istess infakkarkom il-kompetizzjonijiet kollha tagħna issa ħanħabru rebbieħa tagħhom fil-programm li ġej is-sibt l-ewwel ta' Lulju. Mela, ħankomplu bl-aħħar verità jew sfida u din id-darba imissa Sherin illi tagħti il-verità jew sfida lil nistennew u naraw tlaqna. Jista' jkun kif għadna kemm il-darba li jerġa' jiġi xi ħadd illi diġà ħan sfida. Jista' jkun tiġi Ruth, Evelyn, Henry, Mandy. Jew Sherin. U fil-fatt ħattu ħodha Sherin stess. Okej, proset. Ħatati il-verità jew sfida. Id-derux. Id-der? Xieħlew. Ħataqra stess. Mela, għajdinna x'għandek. Tritti korreb sħiħa f'minuta. Kasti kbir. Ma tantx tikol. Ma tantx. Tidel li petita petita. Isma' nek titqabad il-xaħat li jgħinek. Henry għandu ġuffa saqabdu l-Henry u koll il-lula ġitek. Ejja, ħamru nizit, nejn li aħna, tittejni. Tejna? Għallu li gentleman. Isma' ekku ħanajdlek, ta' gentleman li jint. U għonek għallu lek li inti gentleman u jina nirreċiprokax vera gentleman. ħafna. ħataqsam ukoll din l-sfida. Tajjeb, mela, ħaqsmu rep flimkien, għandkom minuta ċans, imma għandek ir-rep.
xejn. Lesta, preparata, unek kien kolli minn li kella ħna qasniqfu. U l-ħin jitlaq propju issa. Ok? Tlaqna. Mela, tittiku, irrit li ma jkun hemm xejn hemmhekk, All right? Ma jkun hemm xejn hemmhekk. Bil-mod wara ntukom ukoll l-ilma. Ħalli kulħadd. Għalli miskina ma tikol xej biex tikorreb sħiħa. Trid tagħmel effort kbir mhux ħażin. Għandkom 34 sekonda, all right, miexi xogħol għandkom nepkin naraw. Hija rsisti. Ħanġiblek l-ilma bil-mod, tara. Ħalli mbagħad wara bil-lugrizmejkom. Mela. Ejja, rsisti naqra xerin. Irsistu. Ma ċaħat joħroġ volontarju minn hawn. Biex tajnu, l-pizza inti. Ejja. Iftaħ, gid ma sew tal-aħħar. Gid ma sew. Irsistu, emmu Henry għaddej. Kada l-ħin. Ok, kilt mux ħazin, għantuk l-ilma, għandek il-nepkin, għandek l-ilma u koll. Għax, biex t-xaqib ditti koll ħalqa, kollox petit. Lura foskom, ħalli naraw. Min sejr nerxilu, għandek iktar ġuħ, tittiklu, titaħallu l-ek ħdejk. Le, bela, wasal il-ħin biex naraw issa min se tkun. Jew ikun f'dal-kas, għalli ċanna daw n-nisa kolla għanna l-Henry l-lum, il-protagonista għanna l-lum tal-loba Verity u Sfida, ħanaraw min huwa jew hija l-overall winner. Min se jirbaħ il-lum fuq kulħadd għaliex fakarkom id-direttur se jagħżel persuna illi fil-fema tiegħu ħaqqa jew ħaqqa illi tkun l-overall winner forsi għax kienet sportiva jew kien sportiv iktar, jista' jkun għax għamel ċertu lob iktar, jew nkella skont anka kif kontu l-abilta tagħkom f'ċertu lob. U ħanaraw l-overall winner tal-lum huwa jew hija moment eċitanti ħafna biex tintażel il-persuna kif għatilkom dinja l-aħħar logħba Verity u Sfida li rajna fuq Sibtek, il-logħba li kienet magħna tul dawn id-9 xhur kollha, logħba li bdejnija b'esperiment imma marret tajjeb ħafna magħkom, tħaqna flimkien, kellna ħafna sfidi. U l-loba rebaħa Henry Zammit Cardina! Proset ta' vera. Innexxilek tala is-siġil, Henry. U għalik għandi daw ir-regali, għandek il-pizza tradizzjonali, l-ftira grazzi l-razzett l-antik taħal-Ormi. Għandek ukoll ikel minn għand James Caterers. Għandek snacks Chirizos. Għandek akwa azzurra, prodotti sakla, għandek prodotti Co-Zero, importanti tamilx il-fer, imma bijom, taw tax-xar. Għandek il-Fury, grazzi Romano Kassar, għandek Borza Mlija Hellu, grazzi il-Dylan's House of Candy, għandek ukoll il-Pizza Petrus, ok? U għandek ukoll prodotti tal-ħasil Kazamija. Daw ir-regali huma tiegħek, grazzi ħafna l-sponsors kollha. Għalikom kollha li kontu magħna, għandkom ukoll l-ikel minn James Caterers, Fury, grazzi l-Romano Kassar, Dylan's House of Candy tagħkom ukoll il-Hellu, grazzi ukoll il-Dylan's, għandkom Chorizo Snacks u Akwa Azzurra. Grazzi mill-qalb li kontu magħna. Nawguralkom ħafna affarijiet sbieħ, Henry forsi tgħidilhom kelma kull wieħed huma qalulek ħafna l-ewwel. Malajr, x'ngħidulhom? Jiena lija. Ibda minn Evelyn jgħidilhom hekk, messaġġ ta' gentleman, ħatibqalek issa. Evelyn dejjem fidejha nkun jiena għax qiegħed tikteb ma' Michael ġifieri. Attenta kif tajdet tkun fidejha għax ismuk toqgħod bennek. Mhux ngħid hello lil Michael minn hawn. Għax inħin kollu nikdbu għaddejjin għax mhux jiena biss nikteb għax għal ħares ma jkunx hemm Michael. U żgħar Jamie hux. U Jamie għandu sena u 10 xhur. Sena u 10 xhur, xieħlew. U hello l-Adrian ukoll u lil-Rose. Ġifieri jiena dejjem qiegħed fidejhom. Tajjeb. Tajjeb għax huma. U hemm ħatibqa' fidejn. Mhux ħanħallik tmur imkien aktar magħna. Ruth, stess jiena nafu xulxin ħadd pjaċir naħdem magħha fil-film. Hopefully kun hemm xi ħaġa oħra wkoll. Għax vera ħelu, Henry, gentleman ta' veru. It-two Sherins intqajt magħhom d-darba, l-ewwel darba fil-ħbib Wadewa. U bażikament inħossna isna familja. Imma lina u
Mendi. Hobba, ma. Hobba l-mendi ta' hobba. Lina, għax tistiex illi 3 snin n-naddejn, plus li għahna nafu xurxin, għax jina kont nifilmi ħafna. Fxarab. Ma għattara xinna nafu xaħġa. Għanda l-komplott, ċinidi xattina. Għaliex hemm xi komplott ieħor? Totlu, mux hobbu, totlu. Basta tlu ħajbqa' miegħek minn ħateħles minnu. Mela fuq di ħana mill fin-nofs. Mela nsellu wkoll għat-tfal tiegħek u għall-mara wkoll. Naturalment, għax jiddu paċenzja, jiddu paċenzja bija wkoll. It-tifel wieħed minnhom fil-fatt ikun John Kassar Żgħir. Inti żgħir u inti. Ġieli saqsun in-nies dak jiġi minnek jew jixbaħni ħafna. Proset. Proset lilkom kollha, prepordew proset ukoll ir-rut ukoll tal-informazzjoni kaltina fuq il-films u ħafna produzzjoni li tagħmel proset ħafna. Ta' vera xi gost ukoll. Jiena nawguralkom mill-ġdid. Is-sajf it-tajjeb, hemm xi vaganza pjanata malajr dan is-sajf x'inhu gost inkun naf. Fejn sejjer sabiħ? Is-set taħbi podew. Bis-serjetà? Tereq lara mela ħadkun. Jiena le, m'għandix nagħmel wisq. Mux ħatmur, Rut? Jini l vertadni ġeja mill-Marok, morna vaganza u issani għandi żewġ vjaġġi madwar fuq xogħol. Għandhom fej sejra? Wieħed lettijiem Strasbourg fi Franza, f'tal-EU, fil-Kommissjoni tal-EU, u liħor ħammorru nattendu kors l-Ingilterra jina u Xarlo. Għax kull sena nippruvaw morru workshop dwar ħaġa vera sabiħa, Evelyn. Mur holiday, ma da sajf għanna ħafna filming għawdex u koll, ġifiri. Għawċin, zbieħ. Daqt, nkun hemm magħkom. Għawdex sabiħa wis, għawdex diamanta vera, innu gost ħafna. U nerġa' nsejli għall-għawċin kollha xem ħafna għawċin illi jarawna bewsa kbira għall-għawċin kollha. Napprezza kull kumment Halloween ħafna. Halloween ħafna, imma ta' nkun għawdex vera, innu gost. Mendi. Għandi problema, hej. Għax Peppi ma jħobx. U laqas it-tifel. Għax huma l-istess. U jimmuħni biex nitlaq. Għax fotokopi, u inti m'għandek taqsam xejn magħhom. X'tagħmel? Sanċem. Nikollu noħlom li sejra hemm, ngħidilhom u da. U dawk xejn dar. Sa nippjanaw xi ħaġa tagħmel. Laqna. U mela. Imxi. Xejn intom? Ħadkom qed taraw. Xej plan dalis. Xej plan, dankan. Tajjeb. Nixtieq. Nawguralkom. Pinsifer ħafna, ma Lejna ħani għafna għaraħe. ċirkostanzi iwafquk kultant. Nawguralkom, is-sajf it-tajjeb, ħankunu ma'kom. Jiena, lejna ħaniqaf, ġimma, ħammur Holland u hekk, ġifri, ħaniqaf ġimma. Ħanuħu ġimma break. Tiġu ejje, u mija, xiġu l-udjenza. Ejje. Mela, ħankun ma'kom, għandna Rodni Gawċi ġaqt jagħmel is-sinjali wara l-kamera u hekk. Ħajkun ma ftit ieħor u l-kbir tiegħu għadu ġej, ġifieri bqgħu magħna ħanaraw minn ftit ieħor fuq Rodni Gawċi għandna wkoll barokka magħna għandna ħafna intervisti, kurzitajiet fuq il-persatajiet dan kollu minn hawn u ftit sekondi għal issa ħanaddu l-linja biex nurkom se jiġu għandna l-ġuellerija. Tinsewx il-qudiem ser ikonna makeover ta' ġuellerija. Iva, ibatunna issa messaġġ privat fuq il-paġna nsibtek fuq Facebook, jew batunna email ma tistgħu titlu fuq Facebook u batu messaġġ privat. Jekk għandkom pereżempju xi ħafna ċriket li writtuhom u ma tafux se tagħmlu bihom, tixuq tagħmlu xi brazzuletta, jekk tliftu xi fossa, jekk għandkom xi sett tal-fidda u ma tafux pożati tal-ima senaw, ibatulna ħajkolkom ukoll makeover fuq ġuellerija għalikom kollha ħadd ibatunna. Għalhekk ibatun issa messaġġ privat. Ħanaddu xejġi f'sibtek u batana ġuellerija. Paw magħna.